Qari mill-ktieb tal-erf. In-nies il-ħżiena qalu, nonżbulu lil-ġust, qalu xu taxkil għalina fit-triqietna u kontra l-emejjel tagħna, iċanfarna għax niksru l-liġi, jixlina għax immorru kontra it-tagħlim li ħadna. Ħanaraw u x'veru kliemu, naraw fl-aħħar se jsir minnu. Jekk il-ġust u iben Alla, jaqbes għalih Alla u jeħilsu minn id l-edewwa tiegħu. Inġarbuh bit-tajjir u l-moħqrija biex naraw x'it-tjubija għandu u nkejlu sa fejn jasal sabru. Naqtawilu għal-mewt b'mistħija għax kif jgħid hu għandu min iħarsu. Il-mulej u dak li jżomni, bismek u Alla salvani, għammil ħaq bil-qawwa tiegħek. Isma' u Alla it-talba tiegħi, għatu widen għal klim fommi, il-mulej u dak li jżomni. Għax nies gburin għamu kontrija, nies kefrin jonżbuli ħajti. Ma jżommux l-Alla qudiem għajnejhom, il-mulej u dak li jżomni. Ara, Alla l-għajnuna tiegħi, il-mulej u dak li jżomni minn qalbi noffrilek is-sagrifiċċju, ir-rott ħajr lill-ismek għax hu tajjeb. Il-mulej u dak li jżomni. Qari mill-ittra ta' San Ġagbu Apostlu. Eżis, fejn hemm lejra u l-ġlied, hemm issib it-taqlib u kull xorta ta' ħażen. L-erf li ġej mis-sema, qabel kollox u erf safi. Imbagħad u erf li jfittex is-sliem, it-tjubija u l-ħlewwa. Huwa kollu ħniena u frott tajjeb, bla ma jħares lejn l-ċuħ u bla erq. Dawk li jfittxu s-sliem jeżeraw fis-sliem u jkollhom il-frott tal-ġustizzja. Minejn hu ġej il-ġlied u t-tilwim bejnietkom? Jaqgħu mhux minn dan, mill-passjonijiet li hemm jitqabtu f'ġisimkom? Tixtiequ u ma ssibu xejn, imbagħad toqtlu u tgħidu bla ma tistgħu tieħdu xejn. Imbagħad tiġġieldu u titqabdu. Ma għandkom xejn għax ma titolbux. Titolbu u ma tiksbux għax titolbu ħażin. Titolbu ħajkolkom xi tberbqu fix-xalar. Alleluja, alleluja. Alla sejħilkom permezz tal-Evanġelju tagħna biex ikolkom sem fil-glorja ta' Ġesu Kristu. Alleluja, alleluja. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu id-dixxipli tiegħu għaddew minn nofs il-Galilea u ma rid li ħadd ikun jaf għax beda jgħallem lid-dixxipli tiegħu u jgħidilhom. Bin il-bniedem se jingħata f'idejn il-bnedmin u joqtluh u meta jkun maqtul wara 3 ijiem iqum mill-mewt. Iżda huma ma femuhx dan il-kliem u beżgħu jistaqsuh. Waslu Kafarnawm u meta kienu id-dar staqsihom. X'kontu qegħdin titħattu bejnietkom fit-triq? Iżda huma baqgħu siekta għax fit-triq kienu qagħdu jitħattu bejniethom fuq min kien l-akbar. Imbagħad għad bil-qiegħda sejjaħ it-12 u qalilhom. Jekk xi ħadd irid ikun l-ewwel wieħed, għandu joqgħod wara kulħadd u jkun għaddej ta' kulħadd. U ressaq leħ tfajjel xkejken, qiegħdu f'nofshom, ħadnu bejn diraħ u qalilhom. Kull min jilqa' wieħed minn dawn iċ-xkejknin minħabba f'ismi ikun jilqa' lili. U min jilqa' lili ikun jilqa' mhux lili imma lil dak li batni. Dan il-25 ħadd ta' matul is-sena u l-qari tal-lum u kollu dwar lejra. San Tomas d'Aquino, teologu kbir mill-Medjuevu, jgħid li lejra it-tip ta' rabja u swit ta' qalb għas-suċċess tal-oħrajn. Nies għajurin spiss iridu jħossuhom aħjar minn kulħadd. Fit-tieni qari ġagbu jgħid li din ħaġa ħażina ħafna u twassal għal taqlib u kull xorta ta' ħażen. Għaliex ngħiru għall-oħrajn? Għaliex mhux dejjem nifirħu għalihom? Lejra tiġri meta rridu nħossuna sew dwarna nfusna, imma l-valur nagħtuh lill-affarijiet żbaljati. Naħsbu li l-ħwejjeġ ġodda fjamanti se jferħuna. Allura nirrabjaw meta nies oħra jkollhom bħalhom u aħna le? Dan ma kienx jiġri kieku poġġejna lil Ġesu bħala l-aktar ħaġa importanti f'ħajjitna, dak li nħobbu u naqdu u nqattu il-ħin miegħu. Ma jkollniex għax nikkompetu għal imħabbtu, għax hu jagħtilna b'xejn.
lanqas għandna x'jistħoq ilna mħabtu u jħobbna xorta waħda. Il-ferħ tagħna mbagħad ikun sħiħ u ma jiddependix minn xi ħaġa ta' din id-dinja. Imma fil-Vanġelu id-dixxiepli dan ma jifmuhx. Jibdew jitkellmu fuq min fosthom u l-akbar. Għadhom ma talmux tfisser timxi wara Kristu, ifisser li timxi fuq l-eżempju tiegħu ta' umiltà. Ġesu jgħidilhom jekk xi ħadd irid ikun l-ewwel wieħed, għandu joqgħod wara kulħadd u jkun għaddej ta' kulħadd. Hemm bżonn nimtlew b'din it-tip ta' mħabba li tnessina lilna nfusna u tfakkarna biss fl-oħrajn. L-aħħar ħaġa li jgħidilna Ġesu li għandna nħobbu it-tfal. It-tfal ma jikmandaw xejn. Faċli ngħidulhom dejjem x'għandhom jagħmlu u naħsbu fihom l-aħħar. Imma Ġesu jgħidilna inħobbu lill-aktar vulnerabbli u mhux ninsewhom. Għax ħabna u l-ewwel, Ġesu għamilha possibbli għalina li nagħtu mħabbtu lill-oħrajn. This Maltese translation was produced in collaboration with the Church in Gozo. Don't forget to like, subscribe, and support this channel on Patreon using the link in the description. Thanks for watching!